Mela, din id-darba wara li konta dintraw nil-prezenta, id-darba sa talbuni biex nagħmel kanzunetta. Kanzunetta li xiftit man kantaħa. Din il-kanzunetta konti dedikajta tfajla li ma kienx ċada magħna, ħallitna 8 snin u nofsilu, Marija Lurt, li il-Maltin kollha kienu jafu għal din it-tfajla. U l-istess għal din il-kanzunetta nidedika anke l-ewwel semmejna lil Chanel ukoll u lil dawk kollha li ħallowna. Jisimha Fejn hu l-ħolm, jisimgħu il-klim ta' din il-kanzunetta bil-mużika li żgur inti li qed tismana bħalissa wkoll tkompli wkoll anke tgħin. Jisimha mela Fejn hu l-ħolm. Niftakar meta rajtek mill-ewwel inklibit lejk li tisraq il-lub jitkellmu sbieħ għajnejk tfajla ferrija x'memorji sbieħ meta kantajna tnejn flimkien kif nista' dan ninsih. Fejn hu l-ħolm li ħlomt sabiħ ħabbejtek jien, ħabbitek Malta u għawdex kollu. L-anġlu ta' Gaffiero kienu jisibuk sħabek il-modelli għadhom jibqaw jħobbuk. Ħabbitek Malta kollha intajt eżempju kbir. Il-kuraġġ li intu rejt jiġraqlek kull tifhim. Fejn hu l-ħolm li ħlomt sabiħ kollox tibni futur għalik mhux li kien imqar. Fejn hu l-ħolm li ħlomna żejt spiċċa l-kol fix-xejn. Ġwien ħajk ftaħt Ftaħt